Meta s-sok tal-każ fil-qorti kontra Joseph Cortis ta' 79 sena minn Haddingli li jinsab akkużat bil-qtil involontarju ta' Maria Claire Lombardi, intqal li żebbuġ li nxteret fit-triq kien ta' periklu għas-sewwieqa kollha li kienu għaddejjin mill-inħawi. Cortis jinsab akkużat quddiem il-Maġistrat Marcien Farrugia li b'negliġenza ikkawżat tixrid ta' żebbuġ li wassal għal mewt ta' Lombardi ta' 45 sena fit-22 ta' Ottubru tas-sena l-oħra. Lombardi li kienet parrukkiera mietet fuq il-post wara li l-motur Yamaha tagħha skidja fuq iż-żebbuġ u ħabat f'Central Strip fit-triq l-Imdina fir-Rabat. Meta xehed l-ispettur Rodri Kattart huwa qal lill-qorti li ż-żebbuġ imxerred li taffiċ mit-traffiku li kien għaddej f'forma roqqa żejt li kienet ta' periklu għas-sewwieqa kollha. L-ispettur xehed li b'riżultat tal-iskidjar u tal-ħabta sussegwenti Lombardi kienet sofrit ġrieħi f'idejha fil-geddum u fil-parti t'isfel ta' ġisimha. Huwa qal li l-investigazzjoni daret fuq Cortis wara li l-koppja li kienet qed issuq wara l-van tal-akkużat lemħet kaxxi biż-żebbuġ jaqgħu mill-van. Is-sewwieq ipprovda lill-pulizija bi skeċ ta' sticker li ra fuq il-van blu ċar li kienet isuq l-akkużat. L-avukat difensur Patrick Valentino qal li x-xut ma qalx lill-pulizija li ra kaxxa taqa' mill-van iżda biss li kien ra żebbuġ fit-triq. Madankollu l-ispettur Attard ċaħad din l-asserzjoni fil-waqt li sostna li Marti Xxut kienet qalet lill-pulizija li żewġha kien iddeskriva li ra ċestun nieżel minn van. Barra minn hekk osserva li diversi xhied oħra taw rendikont simili. Il-qraba ta' tfajla Torka Pelinkaja għal darb'oħra kienu l-qorti biex isegwu l-kawża kontra Jeremy Camilleri li jinsab akkużat bil-qtil tagħha. Huma kellhom ritratti tagħha waħlin mal-bishom. Pelin inqatlet felu 30 sena tagħha f'Jannar li għadda meta BMW sewda daħlet ġofija u qatlitha waqt li kienet mixja quddiem il-pompa tal-petrol fil-Gżira. Waqt is-seduta tal-qorti, Dr. Chris Rowle xehed li ħareġ ċertifikat ta' stat mentali adekwat biżżejjed biex Jeremy Camilleri ikun interrogat. Wara Dr. Rowle telgħu fuq il-pedina tax-xhieda diversi membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jiddeskrivu x-xena tal-qtil u l-karozza li daħlet f'Pelin. Sigħat wara l-qtil ta' Pelin, iċċirkulaw filmati ta' CCTV online li juru l-BMW sejra direttament lejha. Dawn waslu lill-pulizija biex jakkużaw lis-sewwieq Jeremy Camilleri bil-qtil. F'xhieda preċedenti l-uffiċjali ddeskrivew xena ta' kejos komplet u sabu l-BMW mdaħla fil-faċċata ta' ħanut tal-ikel tal-Gżira imdawra b'terrapin mifrux maż-żona kollha. Camilleri ħareġ mill-karozza tiegħu u sar aggressiv ma' dawk li kienu fuq il-post u mal-pulizija. Tantu hekk li kellu jiġi mrażżan b'taser gun qabel ma ġie arrestat.